Mela jiena kont fil-Kumitat tal-Għaqda tal-Malti meta tħarriġt l-Università għal baċċellerat tal-Malti u filosofija, jiġifieri fl-1972 u kont involut sa meta spiċċajt, jiġifieri sal-1975. Jiena kont fuq il-Kumitat imma jekk niftakar sew għal sentejn kont segretarju tal-Kumitat tal-Għaqda. Sintiet li biex nirrakkonta dwar x'niftakar. Mela, li niftakar huwa dak iż-żmien il-President tal-Għaqda ma kienx ikun student jew studenta, kien dejjem il-kap tad-dipartiment. Jiġifieri dak li dari kien ikun l-aktar persuna avvanzata fl-istudju ta' dak il-materja, f'dan il-każ kien il-Professur José Aquilina Lawci. Jiena kont mal-aħħar grupp tal-Malti illi bdejna u spiċċajna taħt Aquilina, l-aħħar grupp. Il-President kien Aquilina u l-Kumitat konna xi seba' min nies. Konna nintaqgħu darba fix-xahar, jiġifieri jiena bħala segretarju kont inżomm il-minuti u noħroġ ukoll l-avviżi ta' xi attivitajiet li konna norganizzaw. Fi żmieni l-Għaqda tal-Malti kienet isa qed terġa' tiġi riġenerata. Kien hemm grupp ta' qabilna, niftakar sew kien hemm ċertu wieħed Mario Costa, kien hemm ieħor Mario Falzon mill-Belt, u kien hemm ċertu wieħed kuljum Katania li kien qed dawk it-tnejn kienu jistudjaw il-Malti, honors. Kien hemm ieħor Katania kuljum mill-Ħamrun mid-żgħir apparentament, imma dak kien qed jistudja honors Taljan, imma kien jinteressa ruħu ħafna fil-Malti. Dawk it-tlieta kienu ħabbrieka ħafna. U meta bdejt jien huma kienu l-aħħar sena u rridu jrawmu grupp żgħir biex inkomplu tal-inqas għal sentejn jew tlieta. U jien kont wieħed minn dawk li aċċettajt. Il-laqgħa ġenerali kienet issir darba fis-sena fil-Teatru l-Qadim il-Belt tal-Università jiġifieri. U konna norganizzaw diversi affarijiet. Mill-affarijiet li konna norganizzaw darba jew darbtejn fis-sena dak li konna nsejħu l-mużika letterarja. U konna naqraw affarijiet ippubblikati u ġieli xi ħud minnha kienu jaqraw ix-xogħlijiet tagħhom ukoll. Imma il-maġġor parti kienu jkunu xogħlijiet minn kotba diġà ippubblikati ta' awturi pjuttost stabiliti. Konna norganizzaw ukoll serje ta' intervisti ma' kittieba stabiliti. Konna nieħdu kull wieħed minna bħala studenti kien jażel awtur darba fis-sena, naqraw nitkissru sew fil-kitba ta' dak l-awtur, u mbagħad konna l-ewwel naqraw essej kritika tax-xogħol ta' dak l-awtur. U mbagħad nintervistawhom. Jien niftakar fit-tieni jew tielet sena kont ktibt essej kritiku fuq George Zammit u kont intervistajtu. U dan ukoll konna nagħmluh it-Teatru il-Belt. U fit-tielet sena kont ktibt essej kritiku fuq il-gaġġa ta' Franz Samut u kont imbagħad intervistajt lil Franz Samut. Konna norganizzaw ukoll dawk li llum jissejħu open mic. Ma konniex insejħulhom open mic, imma fil-fatt hekk kienu open mics. Konna darba kull tliet ġimgħat nintaqgħu mis-sija sas-satejn li kien l-unika break li kien ikollna fil-Humanities dik fejn l-uffiċċju hemm tal-fattiki ngħidilhom jiena dik il-klassi ma niftakarx in-numru tagħha u konna min ikollu naqraw xi affarijiet, proża, poeżiji u dan affarijiet. Mill-lecturers niftakar li kienu jiġu għal dawk affarijiet il-lecturers iż-żgħar l-aktar bħal pereżempju
Emanuel Mifsud, il-professur tal-lingwistika, ġili Oliver Friġili li kien beda jgħallem part-time ġili kien jiġi u ġili ukoll il-Prof Borġ tal-lingwistika ukoll ġili kien il-bija konna nkunu studenti. Il-memorja qalbi ngħidlek il-verità kienu żewġ affarijiet. L-ewwel waħda kienet dawn is-serati miftuħa fejn aħna konna naqraw il-kitba ta' xulxin. Kienu memorji sbieħ għax konna nikdbu, nisperimentaw u konna nagħtu l-kummenti li xulxin u konna nkunu sinċiri ħafna, jiġifieri jekk naħsbu li xi ħaġa tajba konna ngħidu għaliex, jekk xi ħaġa mhix tajba konna ngħidu nippruvaw ngħinu lil dak li jkun. U kienet dik is-serata darba kull ġimgħat kienet toħloq ċerta sens ta' komunità mal-membri tal-Għaqda. Kenna xi wħud li jiġu wkoll barra mill-Malti, jiġifieri wkoll. U kien hemm oħrajn li kienu se jibdew l-MA jew kienu diġà spiċċaw imma kienu jiġu. Fosthom minn dawk u kien akkanit ħafna kien tal-Ċisju Żarb. U niftakar isullum tal-Ċisju Żarb qabel kull serata li tibda minn dawn miftuħin open mic kien jgħidilna mela l-aħwa nibdew. Jiġi quddiem jgħidilna nibdew tinsewx aħna qegħdin hawn biex naqra poeżija u ftit proża bħalma tnaqqar ħaxixa moża. U nibdew naqraw l-xulxin. Dejjem hekk konna nibdew jiġifieri tal-Ċisju Żarb, bit-taqbila ta' tal-Ċisju Żarb. Dik kienet memorja sabiħa. Memorja oħra sabiħa ħafna għalija kienet fis-sena 1974 u 75, l-aħħar sena, meta fi frar konna tellajna dram fuq il-ħajja ta' Rużar Briffa. Kien elu xi ħaġa ta' jew it-twelid jew il-mewt ta' Rużar Briffa u Sur Ġuse Cardona li kien lettur kemm l-Università fil-Malti u lettur tal-Malti ukoll il-Mater Admirabilis College tal-Virtu kien kiteb dan id-dram fuq il-ħajja ta' Rużar Briffa u bl-għajnuna tal-istudenti tagħna tal-Għaqda tal-Malti u l-għajnuna tal-istudenti tal-Malti tal-Virtu tal-College tan-nisa tellajna din il-play. Jiena ġejt mażur tajjeb jew ħażin biex naħdem il-parti ta' Rużar Briffa. U l-mara ta' Rużar Briffa kienet Ġożett Ċappara li mbagħad baqgħet taħdem fit-teatru. Jien dak iż-żmien kont involut ukoll fit-teatru, ħdimt it-teatru Manuel, ħdimt it-teatru tal-Università l-Qadima, imma din id-dram fuq il-ħajja ta' Rużar Briffa tellajnija it-teatru tal-Mater Admirabilis College, il-Virtu fejn illum hemm is-seminarju, u kien hemm it-tifla ta' Rużar Briffa, Ċeċilja, is-soru u minn għalija kienet hemm il-mara tiegħu, it-tieni mara tiegħu kienet għadha ħajja naħseb, m'iniex ċert, imma t-tifla kienet ħajja żgur. U niftakar għaxxar xahri qasir u ħallejt il-mustaċċi biex ta' parsi nkun nixbaħ ir-Rużar Briffa. Diffikultajiet, ħeġġa tal-istudenti kien hemm ta' mhux ħażin, jiġifieri, ħeġġa tal-istudenti kien hemm dejjem kien hemm il-problemi tal-ħin, jiġifieri kif ħansibu l-ħin, imma minn hawn minn hemm konna insibu l-ħin. Finanzi ma tantx kellna, aħna bħala studenti ma konniex nieħdu ħsieb il-leħen il-Malti. Il-leħen il-Malti kienu jieħdu ħsiebu biss il-professur Akulina u l-letturi li kienu jarmu. Pass konservattiv mill-lum ngħidlu jiena iż-żmien fil-fema tiegħek kieku stajna nkunu involuti aħna bħala studenti wkoll kienet tkun ħaġa tajba. Stajna nippubblikaw fih imma konna qed nikkompetu ħafna ma' kittieba stabiliti, jiġifieri u issa x'nifhmu b'kittieba stabiliti tista' tkun kontroversjali wkoll.
Innaf li kien hemm problemi bil-leħen il-Malti għax mhux dejjem kien joħroġ darba minn li għamel żmien kien joħroġ darbtejn fis-sena il-leħen il-Malti. Imma aħna l-istudenti u dan kien frott kollu ta' dak il-grupp ta' qabilna, jiġifieri dak Costa, Falzon u Catania, kienu joħorġu darba kull xarejn isu magazin stensiljat, jiġifieri nittajpjaw fuq il-karta tax-xema u nistensiljaw u kien jiżmu il-Mużbieħ. U hemmhekk konna nippubblikaw affarijiet ta' l-istudenti biss. Għall-istudenti u safejna fien il-Mużbieħ konna ntuhom kollha l-section tal-Malti tal-Militenzja l-Università. Jekk tiċċekkjaw naħseb issibuhom il-Mużbieħ, il-Militenzja. Marlin Saliba għandha mnejn tkun taf, għax kien għal żmien twil kienet tieħu ħsieb il-Militenzja. Ma kienx kburi jew xi ħaġa hekk, jiġifieri Professur Aquilina kien għalija kien bniedem normali, l-inna li konna involuti fil-komitat kien jistmana tajjeb ħafna, jiġifieri u jien bħala segretarju jiġifieri kont nikteb il-minuti u kont nittajpjom bit-typewriter laqqas electronic, jiġifieri typewriter manual, naddilu kopja u mbagħad jiffirmhom waqt il-daka u sintendi jekk nkunu ħanorganizzaw xi ħaġa konna ntellaw għall-komitat, ma safejna fien dejjem kien jissapportjana ħafna. Ma kienx hemm problemi ma' Professur Aquilina, issa wieħed x'jaħseb dwar kitba tiegħu dik hija xi ħaġa oħra. Imma lina kien jinkoraġġina. Bħala lettur jien personalment kont insibu lettur engaging ħafna. Ħafna mill-idejat tiegħu diġà kien esprimihom fil-kitba tiegħu, speċjalment il-kitbiet tal-lingwistika. Imma dejjem meta kien jillecturja dejjem kien iżid affarijiet oħrajn minn barra dawk l-affarijiet li kien isemmi fil-kotba. Aħna konna kifet l-aħħar 3 snin li Professur Aquilina kien kap tal-Dipartiment tal-Malti. Minn għalija il-Professur Aquilina kien ukoll dekan tal-arti dak iż-żmien, jiġifieri kien amministrattivament kien imħabbat aktar u qatt ma kien jillecturja bin-noti qudiemu. Noti qatt joħroġ sigarett, pejjeb sigarett, jippassiġġa minn naħa l-oħra tal-klassi u għaddej. Imbagħad fl-aħħar ikun hemm ħin għall-mistoqsijiet, jiġifieri. Fil-kumitat ma nafx, sejlek sinċerament ma nafx jekk kienx hemm nisa, imma studenti nisa involuti kien hemm ċertu Rosen Serafa illum miż-żewġa u kienet Malti u Classical Culture. Jista' jkun li Rosen kienet fuq il-kumitat. Kien hemm ukoll Phyllis De Bono, illi dak iż-żmien jien kont nafa bħala Phyllis Mifsud, il-mara ta' Mario De Bono, oħt Emanuel Mifsud, naħseb Phyllis kienet fuq il-kumitat. Imma dawk kienu tnejn li kienu involuti ħafna fl-attivitajiet. Sintendi Josette Chappara kienet involuta ħafna fl-attivitajiet ukoll. Kien hemm oħra involuta ħafna kienet Franċiż u Malti. Kienet minn Ħalaxa, qed nipprova niftakar x'jisimha. Ma nafx, dika kienet iż-żewġa student Amerikan li kien ġie bħala visiting student u marret emigrat għall-Amerika, niftakar. Tatni l-opportunità l-ewwel net biex nkun involut biex immexxi parti mill-kumitat tal-Għaqda, jiġifieri u hekk sirtna pereżempju aktar miqrib il-Professur Aquilina u l-nies oħrajn. Tatni l-opportunità, sens ta' komunità
biex naħdem f'dawn l-attivitajiet li semmejt ma' studenti oħrajn, l-aktar tal-Malti, imma kien hemm studenti wkoll minn xi fakultajiet oħra. U tatni wkoll l-opportunità li nintaqa' ma' nies oħrajn, jiġifieri bħal meta kien il-każ ma taħdimna id-dram tal-ħajja ta' Rożal Briffa mal-istudenti ta' Mater Admirabilis College, u tatna wkoll l-opportunità illi nikdbu u f'xi sens nesperimentaw fil-kitba u nintaqgħu u nagħtu l-kummenti lil xulxin dwar il-kitba tagħna. Jiena meta spiċċajt fl-1975 mort nagħlem il-Malti Savio College. Ma kontx involut direttament fl-Għaqda, imma bqajt immur għall-attivitajiet tal-Għaqda, imma dak iż-żmien kien hemm għaqdiet oħrajn. Illi konna għandek punt ieħor li rrid insemmi dwar l-attività tal-Għaqda, speċjalment għal dik il-persuna għal sentej li jiena kont segretarju, u mbagħad warajja minn għalija kien sar segretarju Pietru Paul Buttiġiex minn Nadur, jekk mhux sejjer żball. U kien hemm ukoll qed niftakar ċertu Formosa. Kien sena warajja li wara mbagħad kien involut ħafna fl-Għaqda tal-Malti. Illum minn għalija jikteb xi novelli bil-Malti u jalla ma jallimx il-Malti ukoll. Xi tampari jiġifieri daqsxejn li żar minni. Godwin Formosa m'iniex ċert, Formosa. Imma kien hemm maqdiet l-oħrajn. Jien kont membru tal-moviment minn letterarju minn mindu kelli 16 sena. Kont safejna fien li żar membru tal-moviment. Kom jien bdejt nitkellem meta kelli 16. U pubblikajt fis-Satar li kien il-ġurnal għaż-żgħażagħ u għat-tfal, u dak iż-żmien l-editur kien Mario Azzopardi. U mbagħad minn għalija pubblikajt xi ħaġa fil-Pols meta kont l-Università, dak iż-żmien jekk mhux sejjer żball l-editur kien Viktor Fenek. U kien hemm l-Għaqda letterarja tal-Malti li kien president tagħha dak iż-żmien John C. Friġieri, missier il-professur Joe Friġieri, ġifieri it-CEO tal-professur Oliver Friġieri. Kien hemm l-Għaqda kittieba żgħażagħ, l-Għaqda kittieba żgħażagħ, u mbagħad wara bdiet l-Għaqda ta' poeti Maltin, jien kont membru tagħhom ilkoll. Imma meta jiena kont fiż-żmien li jiena kont segretarju tal-Għaqda tal-Malti, mhux qed ngħid minħabba fija jiġifieri, imma dawn l-għaqdiet kienu bdew jitkellmu ma' xulxin. Imbagħad tintendi kien hemm l-Akkademja tal-Malti. Ma l-Akkademja tal-Malti kienet miftuħa aktar għal kittieba stabiliti dak iż-żmien. Iffurmajna dak li jissejjaħ il-Kunsill tal-Għaqdiet tal-Malti. U darba kull 3 xhur is-segretarji tal-Għaqdiet kollha konna nintaqgħu il-belt fl-uffiċċju tal-Akkademja li dak iż-żmien kien strada Old Bakery Street. Strada Forni, strada Forni, u f'xi uffiċċju tal-professur Giuseppe Gallia li kien il-president tal-Akkademja tal-Malti. U konna nintaqgħu biex, pereżempju, meta ħanorganizzaw l-affarijiet konna nippjanaw bil-qabel biex ma jaħbtux ma' xulxin u x'affarijiet nistgħu norganizzaw flimkien u dawn l-affarijiet. Jiġifieri hemm permezz ta' dik sirt naf pereżempju lil Giuseppe Gallia. Tifhem?